Fl-aħħar sigħat ġew irreġistrati 4 każi ġodda ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 7 persuni oħra. Fortunatament ma kien hemm l-ebda fatalità kawża tal-virus. B'hekk il-każi attivi issa huma ta' 189. Hija din l-istampa li toħroġ mill-aħħar ċifri li ġew ippubblikati min-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa f'pajjiżna. Hekk kif fit-62 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna s'issa kienu reġistrati 41 każ ġdid, tnaqqis meta kkumparat fuq ix-xejra tal-ġimgħat preċedenti. Tnaqqis li qed jirrifletti wkoll ix-xejra tal-pandemija madwar l-Ewropa kollha, b'diversi pajjiżi issa resqin dejjem aktar lejn in-normalità. L-aħħar darba li pajjiżna rreġistra daqstant każi baxxi f'jum wieħed kien fis-27 ta' Lulju tas-sena l-oħra, meta kellna biss każ wieħed. Minn dak iż-żmien l-hawn, il-każi sfortunatament kienu bdew jiżdiedu b'mod kostanti. Sal-erba' nataw iktar minn 400,000 doża tal-vaċċin f'pajjiżna. Bit-total ta' dawk li ħadu tal-anqas l-ewwel doża tat-tilqima ilaħħaq ir-rata ta' 61% tal-popolazzjoni. Minn nhar it-tnejn li ġej, kull min għandu iktar minn 16-il sena jista' japplika l-vaċċin. U allura wieħed jistenna li din ir-rata ta' persuni mlaqma tkompli tiżdied iktar.